Aktar reazzjonijiet pożittivi għall-istatistika dwar iż-żieda fl-impjiegi ippubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, din id-darba mill-President tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Michael Grech. Aħna bħala Kamra tal-Kummerċ nistgħu ngħidu li rajniha b'mod pożittiv għaliex jekk wieħed qabel Marzu tas-sena tal-14 ma' Marzu tas-sena tat-13 hemm żieda fl-impjiegi ta' madwar 6.5%, kważi 600 ġob. Huwa spjega kif ir-riżultati pożittivi ferm fis-settur tat-turiżmu taw spinta lill-ekonomija Awċija b'mod holistiku. Jiena naħseb li il-fatt li kellna t-turiżmu sena oħra tajba tat-turiżmu, li t-turiżmu żdied u allura b'mod ġenerali ikun qiegħed iċaqlaq anki ħafna affarijiet oħrajn. Grech ikkonferma wkoll l-impenn ċar li qed juri l-Gvern favur aktar inizjattivi li mistennija jkomplu jsaħħu l-ekonomija Awċija. Jidher li hemm impenn serju, anki ġifieri riċentament kellna wkoll laqgħat mal-Ministru tax-xogħol u l-Edukazzjoni fejn jidher li hemm commitment tajjeb min-naħa tal-Ministru Bartolo dwar Għawdex. Michael Grech għamel referenza wkoll għal pjan tal-Gvern li jiftaħ skola medika f'Għawdex fi kliemu din se twassal għal aktar żieda fl-impjiegi filwaqt li jkompli jinħoloq il-ġid fil-Gżira Awċija. Naqblu ħafna mal-Gvern anke kien suġġerament min-naħa tagħna bħala Kamra tal-Kummerċ illi Għawdex niffokaw fuq ċertu niċeċ tat-turiżmu. Niċeċ speċjalizzati fejn jidħol speċjalment pereżempju medical tourism. U nafu wkoll li l-Gvern jgħid diskussjonijiet li nisperaw li ma jdumux ma jingħalqu fuq l-iskola medika għal Għawdex li dik għandha tħalli boost tajjeb ħafna fl-ekonomija Awċija.